Palissa ninsabu fażi oħra li hija pjuttost delikata wkoll primarjament anki għall-Gvern Ingliż li nafu li hemm numru ta' opinjoni differenti fuq x'għandha tkun il-ftehim li r-Renju Unit jaċċetta mal-Unjoni Ewropea. Naturalment fejn tidħol l-Unjoni Ewropea hemm il-negozjatur ewlieni Michel Barnier li qed jinnegozja f'isem il-27 pajjiż membru, però bħalissa l-attenzjoni qiegħda f'idejn il-Gvern Ingliż li jrid jara kif bħala gvern jaqbel u jidher li qas minn dak li smajna fil-medja il-kabinett tal-Prim Ministru May jidher li qed jappoġġja il-pjan tal-istess Prim Ministru, però issa hemm sfida oħra li hija ġewwa il-Parlament Ingliż. Allura naħseb dawn l-iżviluppi ta' natura politika fir-Renju Unit irridu nsegwhom u naraw mbagħad se jkunu d-deċiżjonijiet li l-Gvern u l-Parlament Ingliż jieħu biex eventwalment inkomplu mexxin biex naraw jekk se jkun hemm ftehim u qbil mal-27 pajjiż membru.